It-Trinità Qaddisa hija ċelebrazzjoni tal-lum u ta' għada. Il-Ħadd hija festa sabiħa u kbira fil-Knisja. Inserta wkoll li qed niċċelebraw jum il-Missier. U jiena lek stidint lil Ġud, grazzi tal-li għoġbok tilqa' l-istedina tiegħi. Change, your love is strong, yes it remains. Yesterday, today the same. You're everlasting. It-Trinità Qaddisa hija ċelebrazzjoni tal-lum u ta' għada. Il-Ħadd hija festa sabiħa u kbira fil-Knisja. Inserta wkoll li qed niċċelebraw jum il-Missier. U jiena lek stidint lil Ġud, grazzi tal-li għoġbok tilqa' l-istedina tiegħi, biex nitkellmu fuq it-trobbija. Inti missier, tista' tgħidli kemm għandek tfal u kif trabbihom? Kemm għandi tfal faċli li ngħidlek erma, kif trabbihom mhux faċli li ngħidlek, għaliex naturalment tinkludi diversi realtajiet. U llum it-tfal tiegħek mhux żgħar. Illum il-kbir għandu 29 u żgħir għandu 22, jiġifieri għandna 29 sena missier, esperjenza naturalment tibda mill dak iż-żmien ma kenniex dejapers kellna ħrieqi, ma tibda mill-ħrieqi trobbija. U tispiċċa naturalment tibqa' għaddejja, ġifieri s'issa għadhom kollha d-dar, allura għadna prattikament għadna rrabbu. Qed tifhem, jiġifieri u użajt il-kelma għadna rrabbu jien, ġifiri mux qed irrabbi waħdi. Qed irrabbi mal-mara, għaliex naturalment it-tfal mhux tiegħi. Biss, imma huma tal-mara wkoll vera. Ġifieri allura hija esperjenza ta' komunjoni. It-trobbija hija esperjenza ta' tnejn min-nies li qed iħobbu u l-uliet li qegħdin magħhom, mhux vera. Hija esperjenza sabiħa. Fil-fatt, din l-esperjenza tiegħek mal-mara tiegħek fit-trobbija hija ġbija ta' Trinità Qaddisa. Għaliex it-Trinità hija komunjoni. It-tliet persuni fit-Trinità, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu, huma indaqs fil-kobor u tant huma ħaġa waħda illi ma nitkellmux minn tliet Allat imma Alla wieħed. U Trinità fil-komunjoni tal-imħabba toħroġ minnha nnifisha biex tagħmel il-ġid lilna l-bnedmin. Nixtieq tgħidli ftitek l-esperjenza ta' trobbija fil-ambitu tal-imħabba. X'jiena naħseb illi jekk tneħħi l-imħabba mit-trobbija iż-żarmat trobbija. Ekku. Darba kont qed naqra ktieb kien interessant li kien dwar it-teoloġija u l-arti. U fost ħafna affarijiet oħra naturalment dan il-ktieb jgħid li il-ġmiel ta' Alla, sewa l-ġmiel ta' Alla mhuwiex naturalment biss il-ġmiel li naraw manifestat fil-ħolqien, imma pjuttost il-ġmiel huwa l-imħabba dinamika tal-għotja kontinwa tal-Missieru tal-Iben u l-Ispirtu Santu. Allura dan iqis li l-Ispirtu Santu li huwa ħanajdulek il-personifikazzjoni tal-imħabba bejn il-Missieru u l-Iben huwa dak li jsebbaħ il-Alla, il-ġmiel ta' Alla. Issa aħna naturalment meta ddeċidejna li niżżewġu f'riġlejn artali, ġifieri naċċettaw fil-ħajja tagħna dan is-sagrament tal-ħaġeb l-Ispiritu li Alla tagħna li ngħixu, qed tifhem, ġifieri li sirna aħna għadna lill-Alla ħasma aħna ħansiru ġbija tiegħek fuq dil-art. Ħansiru ħaġa waħda. Ħansiru ħaġa waħda. Kristus stess iddefinir. Iddefinir ma jibqgħux tnejn imma jsiru ħaġa waħda. Allura tiġu ġbija ta' Trinità. U bl-imħabba ta' bejnietkom u bl-imħabba lejn uliedkom dik imħabba. Irid joħroġ dan il-ġmiel tal-imħabba. Iktar issiru ġbija ta' Trinità Qaddisa. Eżatt, huwa ġmiel għax l-imħabba hija ġmiel. L-imħabba hija ġmiel minnha nifisha, allura ġmiel ta' Trinità. Eżatt. U jien naħseb hekk ma tagħtix lilek innifsek lil martek u lil uliedek ma sseħħx din l-esperjenza tal-familja. L-esperjenza tal-familja hija għotja kontinwa. Ġifieri mhijiex aħna nħarsu lejn it-Trinità, Alla ta' dejjem lilu nnifsu, ġifieri aħna
hekk Alla ħalaqna mhux għax aħna jatnilu, għax aħna ma konniex hemm, hija għotja dejjem. Il-redenzjoni hija għotja dejjem, ġifieri hija dejjem hija għotja. U jekk aħna rridu verament ikunu xbija ta' Trinità li hija mħabba tal-aġeb, allura aħna naturalment biex aħna nħobbu lil uliedna u jiena nħobb il-Marti, naturalment ma rridx inqis dak li joġob lili, imma kontinwament u ħafna familji Maltin jafuha din hux vera kemm jagħmlu sagrifiċċji, hija għotja kontinwa. Imma fl-għotja kontinwa propju ssib il-ġmiel tal-imħabba. Mhijiex nieqes xi ħaġa li int qed tonqos. Jiena ma naħsibx ġut li nkunu qed neseġeraw jekk ngħidu illi il-familja b'dik l-għaqda li fiha, b'dik l-imħabba li fiha hija sagrament ta' Trinità Qaddisa. Ma naħsibx li qed tesaġer. Jekk aħna nixtieq nkunu nafu x'inhi Trinità Qaddisa li hija misteru, xebħ li jersaq lejn it-Trinità Qaddisa hija l-familja nisranija. Għax tant hemm imħabba fiha, bażata fuq l-imħabba tAlla. Tant jekk il-miżżewġin u il-ġenituri jgħixu din l-imħabba jagħtu infushom lil xulxin u lilhom infushom lil uliedhom. U anke l-ulied jidħlu parteċipi f'din l-imħabba. Illi tinħoloq għaqda tant perfetta illi l-membri kollha fil-familja jsiru ħaġa waħda, inseparabbli, bħalma l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu li huma distinti minn xulxin, ta' kemm huma distinti minn xulxin il-membri tal-familja, l-om mill-Missier, il-ġenituri mill-ulied, imma huma tant maqudin fl-imħabba li huma ħaġa waħda, li huma Alla wieħed. Alla wieħed. Jalla il-familji tagħna fil-imħabba, fl-għotja, fit-trobbija tal-ulied ikunu verament jixbħu l-Trinità Qaddisa. U jiena ngħid illi il-familji tagħna Maltin huma sbieħ u b'saħħithom fil-maġġoranza tagħhom għax huma familji insara mibnija fuq dan il-mudell ta' Trinità Qaddisa. Jalla il-familji tagħna jkomplu. Dik hija t-talba tagħna u x-xewqa tagħna. Mela ma nagħmlux żball jekk fit-Trinità fil-festa ta' Trinità Qaddisa niftakru anki fil-familji tagħna, anzi. Speċjalment li ħan iċċelebraw ukoll jum il-Missier illi nistgħu ngħidu iċ-ċelebrazzjoni ta' trobbija bħal meta ċċelebrajna jum l-om. Qarim il-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma batx lil ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja salva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa kkundannat għax ma emminx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla.